San Pawl tana d-don tal-fejqan u llum nduru lejh f'nofs din il-pandemija. Dan kien il-messaġġ illi wassal Monsinjur Arċisqof Charles Cicluna ftit tal-jiem biss qabel tiġi ċelebrata il-festa tal-10 ta' Frar. Pawlu tana id-don tal-fejqan. Aħna għandna bżonn nitolbu lil appostu missierna San Pawl biex jgħinna f'dawn iż-żminijiet ta' pandemija. F'dan il-messaġġ l-Arċisqof fakkar kif meta seħħ in-nawfraġġju il-poplu tal-Gżejjer Maltin kien wera solidarjetà kbira. Solidarjetà li ntwerret ukoll minn Publiu li gżira tagħna dak iż-żmien kienet taħt il-protezzjoni tiegħu. Intant l-għaqda tal-Pawlini din il-ġimgħa ħabbret li minħabba l-pandemija tal-COVID-19 tħassru attivitajiet li kienu ppjanati marbuta mal-festa ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta. L-għaqda qalet li minħabba li l-pandemija għadha realtà qawwija madwarna, il-Kumitat Ċentrali iddeċida li b'mod responsabbli jikkanċella l-attivitajiet esterni ippjanati għad-9 u l-10 ta' Frar li ġej.